سيسيوني تمستو سيتو تبجيبيت فوق البياتفورمي سوتشيالي اورغانيزاتا من زازا لابوريستي. Il-Prim-Ministru Mexxej Laburista Dr. Roberta Bela tkellem dwar diversi temi u kompla jfisser il-viżjoni li gvern Laburista għandu għal-pajjiżna. Fuq il-pandemija l-Prim-Ministru fakkar kif il-gvern ħassib kemm saħħet il-poplu kif ukoll lajxin tiegħu b'diversi miżuri mirati biex isalvaw in-negozji u kif ukoll l-impjiegi. Fuq l-istess tema l-Mexxej Laburista ġie mistoqsi wkoll dwar meta jbassar li l-pubbliku se jkun jista' jerġa' jibda jsiefer. Hawnhekk Dr. Bela għamel referenza għal proċess maġġel ħafna ta' vaċinazzjoni f'pajjiżna u spjega b'mod konċiż il-mota li bih Malta xtrat il-vaċċin. Dr. Bela wieġeb ukoll għall-mistoqsija relatata mas-safar u qal li mistenni jkollna sajf ta' turiżmu u xogħol għall-Maltin. Il-Mexxej Laburista kien mistoqsi wkoll u tkellem dwar l-investiment multimiljunarju li l-gvern qed jagħmel sabiex itejjeb l-infrastruttura ta' pajjiżna. U għatenna u koll li l-ambjent u l-infrastruttura jridu jikkumplimentaw l-xurxin. Il-Prim-Ministru fakkar u koll kif il-gvern għadu kif nieda skemi tajnuna akbar li se jkunu għet iħedġu jajnu aktar nis jiblu l-vetturi għal dawk elettriċi. Il-Mexxej Laburista tkellmu koll dwar il-Park Nazzjonali Ġdid iftaqali, fejn minn fabrika tal-konkrit se jkun proġett li jagħti lok għal ħafna ħin ta' rilassar għall-familji. A parti dan semma wkoll il-proġett ta' wit Fulija u wit Blandun. Dwar l-IVF, Dr. Bela fakkar kif fil-passat l-istat warrab koppji li ma setgħux isiru ġenituri ta' tfal mingħajr il-proċess tal-IVF. Ir-rimarka kif il-liġi tagħna ma tippermettix li kull koppja tista' tutilizza dan is-servizz. Dr. Bela għamel referenza wkoll għas-settur sportiv u fakkar fl-investiment kbir li qed isir fis-settur sportiv li se jwasslu għall-logħob tal-pajjiżi żgħar u l-Special Olympics. U ħaġġeċu koll l-Zaza sabiex jipparteċipaw fil-proċess ta' konsultazzjoni brabta mal-White Paper tal-Cannabis u tenna li huwa jinsab entużjast li l-Partit Laburista jerġa' jilqa' fih kandidatura b'saħħitha ta' Zaza fiħdanu.